Il-pulizija ħelset mill-arrest dak li kien maħsub bħala s-suspettat bil-qtil ta' Anġlu Manġon ta' 58 sena il-ġimgħa li għadda f'garaxx fit-Triq l-Mdina f'Ħattart. One News jinsab informat li tul l-investigazzjoni tal-pulizija, is-suspettat baqa' b'fommu midbuq bil-pulizija tkun kostretta li tirrilaxxah wara 48 siegħa. Sorsi qrib l-investigazzjoni tal-pulizija qalu li s-suspettat kellu jinħeles għax il-pulizija għad m'għandix provi biżżejjed kontrih biex tressqu l-qorti u tixleħ bil-qtil ta' Anġlu u bl-attentat ta' qtil ta' Raymond Grima. Huwa kien wieħed fost 4 irġiel li kienu qed jgħinu lill-pulizija dwar dan il-qtil. L-istess sorsi kkonfermaw li l-pulizija għad trid titkellem ma' Grima wara li l-kundizzjoni ta' saħħtu għadha waħda kritika. Grima li fil-ħin tal-qtil kien fil-ħanut tiegħu tat-tapizzerija għala 3 tiri ta' arma tan-nar f'żaqqu. Sa dan it-tant il-pulizija għad trid issib irkaptu tal-kobba mħabbla li hemm wara dan il-każ u mhix teskludi li fil-mira tal-aggressur kien hemm iż-żewġ tirġiel. L-istess sorsi qalu li ż-żewġ tirġiel għandhom fedina penali nadifa u għalhekk huwa aktar diffiċli għall-pulizija biex tistabbilixxi x'seta' wassal għal dan l-attakk. Madankollu il-pulizija qed timxi fuq it-teżi li l-qattil kellu f'moħħu li jispara fuq it-tnejn li huma u ħadd minnhom ma ntlaqat b'mod aċċidentali. Ingħad li l-ħanut tat-tapizzar tantu żgħir li l-qattil kien jaf x'inhu jagħmel u sparalhom minn distanza qasira. Madankollu ma eskludewx lanqas li xi ħadd minnhom kien fil-post ħażin fil-mument ħażin, hekk kif sostniet ukoll bint il-vittma li ddikjarat li missiera nqatel intortament waqt li kien għand it-tapizzar Grima biex jiks is-sit tal-mutur tiegħu. Fil-fatt ingħad li l-qattil seta' rid jispara fuq wieħed minnhom, iżda spara fuq ieħor ukoll biex ma jħalli l-ebda xut warajh. Il-qattil li ġie deskritt bħala raġel twil u rqiq ħarab minn fuq il-post fid-direzzjoni tar-Rabat bil-pulizija tiqpa' tappella lill-pubbliku għal kull għajnuna dwar il-każ.